Il-ġurnalizmu f'pajizna telef kolonna. Il-ġurnalist li sal-axħar ba' għajwassar xsibijiet u permess ta' typewriter. Dan li Lino Kassar li nata tislima fil-Knisja ta' San Gergor ta' Sliema ftit metri l-bot fejn qabel ġi rikoverat dar tal-anzjani kienet jgħix. Fi Knis Mimlija nies waqt l-omelija Dun Giuseppe Farrugia fisser li no' bħala bniedem tal-familja. Saħaq li Lino dejjem interessa f'kull ħaġa fil-familja Dun Giuseppe ma naqas li jitkellem dwar il-karattru tal u x-xogħol tiegħu ta' ġurnalist li kien iwettqu bi professjonalità kbira. Fil-fatt qal li l-Lino kien jikteb u kien kritiku huwa kien jgħid li qatt ma beda mibeda lil ħadd. Dun Giuseppe jgħid: Lino kellu sens ta' umorismu li jnisselt bissima sima fuq kulħadd. Tul il-messaġġ spirituali Dun Giuseppe farraċ il-familja Kassar billi spjega li aħna lkoll li rridu naddu mill-proċess ta' salvazzjoni li għadda minnu lino. Prezenti għal funeral kienem il la laburista Joseph Muscat, fl-imkien ma' deputati mesċejja u l-amministrazzjoni tal-partijt, fl-imkien ma' bosta deputati, kandidati u esponenti oħra mill-partijt laburista. Spikkaw ukoll in il-numru ta' ġurnalistu kittieba li ħadmu fil-qrib malino. Lillino Kassar se nibqaw niftakruħ bil-ħsibijiet mir jaw fl-artikli li kiteb.